War nofsinhar tajjeb, ġejna ltqajna biex nkun nistgħu nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-coronavirus hawn Malta. Tajb ngħidu li l-bieraħ għamilna 233 tests fuq dawk in-nies li jew ċemplulna jew inkella approachjawna through il-general practitioners u minn dawn sibna 9 każi ġodda oħra. Allura hekk issa għandna 73 każ li huma konfermati. Bħala follow-up fuq il-każijiet li kellna l-bieraħ, kellna dak il-persuna anzjan ta' 61 sena li kien daħal l-isptar b'pneumonia, ġifi infezzjoni tal-pulmun, li kien qed jinżamm fl-Infectious Diseases Unit, però qegħdin naraw li l-kundizzjoni medika tiegħu m'għadix daqshekk stabbli u allura dan il-pazjent mexxejnieh fl-Intensive Therapy Unit li għandna f'Mater Dei biex inkun nistgħu nkomplu nsegwu iktar is-sitwazzjoni medika tiegħu iktar fil-qrib u nkun nistgħu nagħmlu iktar monitoraġġ tiegħu. Il-każijiet, 9 każijiet li kellna llum huma varjati, għandna marra ta' 21 sena Maltija li din ma kienitx imsifra barra, però nafu li kellha relative tagħha li kien għadha kemm ġiet mill-Ingilterra fid-9 ta' Marzu. U li din il-persuna kellha d-deni u allura kellha close contact magħha. Din il-persuna li ġiet pożittiva kellha sintomi jibdew fit-19 ta' Marzu bid-deni u ġeħ ta' ras. U tajjeb ngħidu wkoll li din il-persuna kienet studenta tal-Università u l-aħħar li kienet attendiet l-Università kien fil-10 ta' Marzu u allura hemmhekk aħna għandna sitwazzjoni fejn dan il-każ huwa kontrollat. U ma kellniex daqshekk kuntatti għax kull ma kien hemm biss household member ieħor u aħna wkoll qegħdin nagħmlu testing ta' din il-persuna li oriġinarjament kienet ġiet mill-Ingilterra. Każ ieħor huwa ta' persuna mis-Somali li qiegħed jgħix hawn Malta u jaħdem hawn Malta ta' 44 sena, dan mar Brussels bejn 12 u l-15 ta' Marzu u beda bis-sintomi fi 17 ta' Marzu bid-deni u chest pain. U iddaħħal Mater Dei l-bieraħ u li hu tajjeb hija li dan kien obda il-liġi ta' kwarantina fejn kif ġie lura mill-ewwel mar f'kwarantina u allura kull ma kien hemm kuntatt miegħu kienu żewġ nies oħrajn li jgħixu fl-istess post miegħu. Kellna każ ieħor ta' raġel residenti hawn Malta li hu barrani ma' miżewweġ Maltija ta' 41 sena li dan ma kienx imsiefer barra u anqas kellu kuntatti ma' xi ħadd li jaf li huwa pożittiv, beda bis-sintomi fil-15 ta' Marzu, sola tuħta nifs u wejja. U allura dan hawnhekk m'għandniex eżatt minn fejn setaħa din il-virus, allura jindika li jista' jkun hemm trasmissjoni lokali li kellu kuntatt ma' xi ħadd li hu ma jafx bih. Aħna qegħdin nagħmlu bħalissa l-contact tracing ta' nies li setgħu kienu miegħu fuq il-post tax-xogħol u anka il-nies li jgħixu miegħu bħala l-household. Kellna każ ieħor ta' raġel Malti ta' 55 sena li dan ma kellu l-ebda travel history u anqas kuntatti li kienu simptomatiċi u beda bis-sintomi fl-14 ta' Marzu bid-deni u ġieħ fil-muskoli. U jaħdem f'kumpanija privata u kien mar fuq il-post tax-xogħol fit-13 ta' Marzu, jiġifier ġurnata qabel ħarġu s-sintomi, allura aħna hemmhekk bdejna l-contact tracing fuq il-post tax-xogħol. Kellna mara Maltija ta' 25 sena li din tgħix l-Ingilterra però ġiet hawn Malta fit-19 ta' Marzu u propju dakinhar stess bdiet bis-sintomi, kellha sintomi li huma vera ħfief ta' u ġieħ fil-muskoli u tħossha jiena. U bdiet liġi tal-kwarantina fejn mill-ewwel marret kwarantina ġo flat weħda u allura ma kienx hemm iktar nies li setgħu kienu esposti, però aħna qed nagħmlu l-contact tracing tal-flight peress li din kellha s-sintomi ftit wara li ġiet hawn Malta. Każ ieħor huwa ta' mara Taljana ta' 24 sena li din tgħix l-Awstralja, ġiet hawn Malta fl-14 ta' Marzu u bdew is-sintomi fit-19 ta' Marzu bid-deni u s-sola. Din kienet ukoll bdiet il-kwarantina
għaliex kienet ġiet through London u allura l-uniku nies li setgħu kienu kuntatti magħha kienu dawk in-nies li kienu jgħixu fil-household tagħha u hemmhekk aħna dawn poġġejnihom ukoll f'kwarantina. Każ ieħor ta' mara Maltija ta' 49 sena, din ma sifritx barra però nafu li kellha kuntatt ta' persuna oħra li kien diġà pożittiv qabel li kien relatat ma' travel. Ġifieri nkun naqbadnija meta nkun qegħdin nagħmlu l-contact tracing. Ibdiet bis-sintomi fit-19 ta' Marzu bid-deni sola u ġieħ ta' ras u tħossha jiena u bħala nies li setgħu kienu f'kuntatt magħha kienu nies li jgħixu fil-household tagħha li kienu tnejn. Din taħdem fi skola, però hawnhekk ħadmet il-fatt li aħna konna waqqafna l-iskejjel milli jiftħu allura dil-persuna kienet marret l-aħħar l-iskola fit-12 ta' Marzu u peress li kien hemm numru ta' ġranet sostanzjali bejn 12 ta' Marzu u 19 ta' Marzu minn meta bdew is-sintomi, allura hemmhekk m'hemmx l-ebda riskju għal dawk in-nies u tfal li kienu fl-iskola. Każ ieħor huwa ta' persuna ta' nazzjonalità Indjana ta' 30 sena li jgħix hawn Malta, ma jaħdimx, allura ma kellux kuntatti fuq il-post tax-xogħol u anqas kellu travel history. Beda bis-sintomi fit-18 ta' Marzu deni sola u ġeħ ta' ras u Grismejn juġaw. U però xin għamilna investigazzjoni ta' dan il-każ sirna nafu li dal-persuna jgħix ma' persuna oħra li kien diġà ħareġ pożittiv minn cluster ta' numru ta' persuni li oriġinarjament dan il-cluster kien travel related. U allura n-nies li kienu qegħdin fil-komplament tal-post fejn jgħix kienu diġà qegħdin f'kwarantina u allura huwa każ ieħor li huwa contained. Każ ieħor huwa ta' mara ta' nazzjonalità Ingliża ta' 68 sena li tgħix hawn Malta, ġiet lura minn Londra fis-16 ta' Marzu u hija għamlet ukoll il-kwarantina minn xejn ġiet lura. U però ma kellix kontatti oħrajn, allura hemmhekk aħna għandna każ ieħor li huwa contained u din kellha sintomi fit-18 ta' Marzu b'ejja u deni. Bekk qegħdin naraw li issa bħala numru ta' każijiet tlajna għal 73 każ, għandna l-maġġor parti tagħhom li huma relatati ma' safar. Għandna numru ta' nies li sibnihom aħna stess meta konna qegħdin nagħmlu l-contact tracing ta' dawn il-persuni li kienu relatati ma' safar, allura għandna numru ta' clusters, imma wkoll bħalma qegħdin taraw bil-mod il-mod dejjem qegħdin jiżdiedu l-każi konfermati ta' trasmissjoni lokali. Xi ħaġa li stennejna li tista' tiġri, xi ħaġa li aħna għalhekk qegħdin nkomplu nagħmlu rakkomandazzjonijiet tagħna u l-miżuri biex kemm jista' jkun ma' n-nies ma joħorġux biex ma jkollhomx kuntatt ma' nies oħrajn għaliex inti ma tkunx taf ma' min tista' tiltaqa' li jista' jkollu qiegħed iġorr dan il-virus. Allura dejjem intennu l-appelli tagħna. Li xtaqt semmi wkoll għaliex kien hemm xi social media information għaddejja dwar każ li konna innottifikajna l-bieraħ. Nsemmejtilkom li l-bieraħ kellna każ ta' persuna li hija healthcare worker li taħdem f'komunità. Infatti kien hemm ukoll għaddejja din l-informazzjoni dwar il-post fejn taħdem din il-persuna li propju peress li semmit nistgħu nsemmuha li hija l-Balzan Pharmacy. Tajjeb ngħidu li aħna nagħmlu contact tracing, però jkun diffiċli li tkun taf eżatti min kienu n-nies li marru f'din l-ispiżerija. Allura, dawk in-nies li marru fl-ispiżerija tal-Balzan Pharmacy fis-16 u fis-17 ta' Marzu, importanti li jagħmlu self-isolation u jekk ikollhom sintomi ċemplu l-helpline tagħna ta' 111. Ħalli jekk aħna mbagħad inkun nistgħu naraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom u jekk hemm bżonn ukoll aħna nagħmluhom it-test li hemm bżonn. M'hemmx għalfejn nagħmlu swabbing ta' kulħadd. Tajjeb, importanti l dawk in-nies li marru jagħmlu self-isolation. Jekk għandhom xi mistoqsijiet xorta jċemplulna nkun nistgħu nkellmukom. Kien hemm ukoll għaddejja fuq social media li kien hemm xi sitwazzjoni f'xi bank. Tajjeb ngħidu li sa l-ġurnata tal-lum ma għandna l-ebda każ li ħareġ pożittiv li seta' kien persuni li kienu qegħdin impjegati ta' xi bank jew inkella li kienu marru hemm xi bank. Allura m'hemmx lok ta' allarm, però l-appell tagħna huwa li jekk ħammorru f'postijiet kemm jista' jkun jekk inkun qegħdin nistennew ma noqogħdux qrib ta' xulxin
u jekk tara queue twil tajjeb li tkun tista' tmur anka iktar tard. U tajjeb ngħidu wkoll li dawn il-postijiet qegħdin jieħdu l-miżuri biex kemm jista' jkun dejjem innaqsu l-fullar. L-appell tiegħi huwa nerġgħu għal nies li m'għandhomx għalfejn joħorġu ma joħorġu, speċjalment dawk in-nies li għandhom mart kroniku u l-anzjani. Semmejna sfortunatament il-każ ta' persuna anzjan ta' 61 sena li daħal b'pneumonia il-bieraħ u llum ħajkonna nitrasferruh għall-intensive therapy unit biex inkomplu insegwu s-sitwazzjoni tiegħu jkollna iktar monitoraġġ. Dawn huma każijiet li ħajkollna, sitwazzjoni li f'Malta tista' tiġri bħalma qed jiġri f'barra fejn ikollna numru ta' każijiet li jkollhom bżonn il-kura. Aħna preparati l-isptar u anka sodot oħrajn biex aħna nkun nistgħu nilqgħu għal bżonnijiet, però kull persuna jrid jagħmel l-almu tiegħu li hu jiżola lilu nnifsu kemm jista' jkun għaliex nafu li hemm xi każijiet hemm barra ta' trasmissjoni lokali u chances li persuna jiltaqa' ma' dan il-virus qiegħed hemm. Grazzi għakom. Professor Gawci, sfortunatament waħda wieħed mill-riżultati ta' dan il-virus huwa l-mewt. Issa, is-sintomi tal-coronavirus jistgħu jitfixklu faċilment b'affarijiet oħra bħall-influenza, eċetera. Jista' jkun intom bħala health authorities qed tagħmlu tests tinstema' morbida qed tagħmlu tests fuq katavri biex taraw jista' jkun daw mitux minħabba l-coronavirus u qatt ma jkunu informaw lill-awtoritajiet tas-saħħa? Iva, infatti meta inti jkollok xi mewt li inti ma jkollok spjegazzjoni tagħha, jew inkella jekk il-persuna meta jmut nkun nafu li kellu sintomi respiratorji, hemmhekk ukoll isir is-swab infatti kellna propju dil-ġimgħa fejn għamilna swabs u kollha ħarġu negattivi. U jista' ġifieri il-virus jibqa' jindika fil-katavru wara li jkun miet. Iva. Irridu niftakru li dan il-virus u mhuwiex ħaj bħala virus, allura biex hu jkun jista' jirreplika lilu nnifsu irrid ikun daħal ġa persuna biex hekk ikollu dik il-ħajja li tieħdu biex inti jkun jista' jirreplika. Allura meta inti għandek ġisem li ħajmut, tajjeb, l-istess bħalma għandek services oħrajn, wara ċertu ħin mbagħad ma jibqax hemmhekk. Imma aħna meta inti jkollok katavru jekk hemm xi suspett jew inkellem sintomi respiratorji qabel nieħdu swab mill-ewwel ħalli kemm jista' jkun nkunu nafu x'qed jiġri eżatti jekk kien dan il-każ. Però nikkonfermaw issa mill-ebda test li għamilna fuq swabs ta' katavri ma ħreġ l-ebda wieħed li huwa pożittiv. Kellna l-ewwel każ ikkonfermat f'Għawdex il-bieraħ. Każ ta' aktar każi f'Għawdex se jiġu trattati f'Malta jew f'Għawdex stess? Iva, aħna Għawdex ukoll bħala sptar ukoll għandu l-kapaċità li jkun jista' jżomm dawn it-tip ta' pazjenti. Niftakru li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna huma każijiet li ma kellhomx bżonn jidħlu l-isptar. U allura hemmhekk għandek il-kapaċità li tista' bħal hawn Malta wkoll iżommhom fid-dar. Però wkoll jekk ikollhom bżonn kura l-isptar jistgħu jinżammu wkoll l-isptar ta' Għawdex u jistgħu wkoll skont id-deċiżjoni klinika li tittieħed jistgħu wkoll jiġu trasferiti għal hawn Malta bħal ma kellna l-każ li aħna trasferejni għal hawn Malta. Però f'każ li jkun hemm iktar pazjenti qed isiru forsi xi arranġamenti fl-isptar ta' Għawdex? Iva, hemmhekk inti għandek il-sitwazzjoni fejn inti għandek availability fl-isptar ta' Għawdex, imma anke u Malta aħna ħajkollna iktar sodot u faċilitajiet ukoll biex aħna id-domanda li jkun hemm bżonn kemm hawn Malta u kif ukoll Għawdex inkun nistgħu nilħqu magħha. U mistoqsija tal-aħħar għax qed isaqsuha ħafna. Min jagħmel it-test u jirriżulta negattiv? Dan xorta, ovvjament jekk għamel it-test għax ikun hemm xejn suspetti. Ekku. U jirriżulta negattiv. Xorta jrid jagħmel kwarantina. Iva. Mela, dini mistoqsija tajba ħafna li qed isaqsu ilna ħafna, meta inti għandek persuna li qiegħed fi żmien li se taġi espost jew għax kun sifer barra jew inkella jkollu kuntatt ma' persuna li huwa pożittiva, hemmhekk il-persuna f'riskju. Jekk jiżviluppa sintomi li ħafna drabi ċertu sintomi mhumiex daqshekk l-istess ta' pereżempju mhux kollha jkunu bid-denjoli, aħna nagħmlu test. Meta joħroġ negattiv, dak ifisser li seta' kien xi virus ieħor li jkun qiegħed jikkaġuna dawk is-sintomi. Allura inti waqt l-incubation period xorta tidiżżomm il-persuna f'kwarantina għaliex at any point in time f'dawk l-14 ġurnata jistgħu joħorġu s-sintomi ta' dan il-virus. Allora jekk aħna mbagħad il-persuna ikollu xi sintomi li huma ġodda li tara li jisu għandu xi acute episode ieħor ta' respiratory illness, hemmhekk imbagħad jekk ikun hemm bżonn iva nerġgħu nagħmlu t-test ħa naraw għax seta' jkun virus li hu differenti.
Għanna il-fuq minn 20 minnom li qegħdin jinżammu d-dar. Dawn dejjem qegħdin jiżdiedu n-numru ta' każijiet li qed jinżammu d-dar ġurnata b'ġurnata li hemm minnhom minn dawk li aħna daħħalna oriġinarjament ġal-Isptar Mater Dei. Naraw li dawn huma stabbli, u mbagħad qegħdin immexxuhom ukoll lejn id-djar. Ħalli aħna dejjem inżommu il-post għal dawk il-nies li l-iktar ħajkollhom bżonn li jidħlu l-isptar. Meta inti għandek pazjent li għandu komplikazzjoni bħal pneumonia, tajjeb, aħna nkunu qegħdin insegwu s-sitwazzjoni tiegħu. U meta naraw li l-parameters ikunu qegħdin jiddivjaw, tajjeb, u aħna nħossu li għandhom bżonn iktar monitoraġġ, aħna dan ikun tsir trasferiment għall intensive therapy unit fejn hemmhekk inti tkun tista' tagħti dak il-support li jkollu bżonn il-pazjent, imma anke jkun hemm monitoraġġ li huwa kontinwu. Palissa l-sitwazzjoni tal-kundizzjoni medika tiegħu hija instabbli, u allura nkunu qegħdin insegwu s-sitwazzjoni kif qed jevolvi bil-ħin. Sa issa għadu 2 li għamilna testijiet li ħarġu 2 wara xulxin li huma negattivi u kif edna mhux kull persuna ikun jista' jelimna l-virus l-istess. Imma anka tajb niftakru li avolja qed ngħidu li huma 2 biss li fiequ kompletament, għandna l-maġġor parti tal-każijiet li huma f'kundizzjoni stabbli u li jinsabu tajbin. Aħna qed nagħmlu diversi laqgħiet ma' l-employers, speċjalment dawn il-postijiet fejn huma essenzjali, fejn inti għandek il-bank li huwa essenzjali, għandek is-supermarkets li huma essenzjali, il-grocers li huma importanti wkoll biex inti jkun hemm il-mediċini u anka l-ikel li huma essenzjali għalina. Allura aħna qed naħdmu magħhom biex ngħinuhom kif huma jistgħu jagħmlu iktar social distancing u anka fejn ikun hemm inqas nies li jistgħu jkunu flimkien. Barra minn hekk ukoll it-teknoloġija moderna llum tista' tgħin ħafna fejn ħafna supermarkets ukoll jagħmlu deliveries u anke llum il-ġurnata nsibu li anke grocers żgħar ukoll nerġgħu morru jisu kważi kif kien qabel li proprju jkun hemm ukoll id-deliveries fid-dar, speċjalment għall-anzjani. Għaliex idealment l-anzjani ma joħorġux imma għandhom jew il-ġirien, jew inkella relatives tagħhom, jew inkella tal-grocer stess li jkun jista' jgħin billi jagħmel delivery proprju wara l-bib. Ħafna drabi meta inti għandek il-virus tibqa' tittesti għalih tibqa' ssibu pożittiv għax dak il-persuna ikun qatt qiegħed iġorr dan il-virus. Dan huwa importanti għaliex la darba l-persuna għadu qiegħed iġorr il-virus jindek hemmhekk li dak il-persuna għadu infettiv. Allura aħna din ikun indikazzjoni għalina mhux biss mill-naħa klinika, imma jkun indikazzjoni min-naħa ta' kemm għandu bżonn il-persuna jibqa' iktar f'karantina. Ivarja ħafna kemm idum fil-persuni, nafu li minn studji li saru fuq każijiet barra minn Malta jistgħu jdumu anke sa 3 ġimgħat. Allura hemmhekk aħna nafu li għandna każijiet li ilhom ġimagħtejn biss li kienu bdew ħerġin, għandna nistennew li għandna nies li għadhom għaddejjin li qegħdin iġorru dan il-virus. Ma kellna l-ebda każ aħna li kellna każ konfermat jew inkella li testjajna minħabba li kienu fil-banek.